daw numar ta' testijaj li ovvjament huma il-baby stijaj kif jgħidu u hemmhekk hemm miexa taħt il-frix taraw dik il-bump u dan huwa ċikku. Ċikku! Insomma, daw it-tates kif tafu huma annimal indipendenti ħafna u ħafna mid-drabi jkunu jixtiequ joħorġu barra forsi fil-bitħa jew fil-ġnien fil-ġardina tagħhom, iżda problema lina jekk ma kunux id-dar għax ovvjament tiftilhom u talilhom il-bieb. Mhux l-ewwel darba li rajna flaps ta' fejn jidħlu jorġu kun maqtuwa fil-bib, però din hija differenti għax din tista' tħalli biss il-qattus tiegħek jidħol u joħroġ imma ma tħallix tates oħra. Sanda differenti, din hija cat flap awtomatika fejn tħalli l-qattus tiegħek jidħol u joħroġ meta jrid imma ma tħallix tates oħra jidħlu. Tgħidu li kif. Bażikament kull ma tridu tagħmlu meta tixxu din il-flap huwa li tadduha viċin il-qattus tagħkom u din awtomatikament tikkonnektja taqbad mal-microchip tal-qattus. U bekk kull meta l-qattus jirtaq viċin tagħha biex jipprova joħroġ ovvjament mill-bib, din tinfetaħ u l-qattus jista' joħroġ u terġa' tingħalaq warajh. U l-istess ħaġa meta jiġi biex jidħol, terġa' tinfetaħ u terġa' tingħalaq warajh. Ġifieri bekk tifrankaw ir-risku li jidħlulkom jinnaf annimali oħra insetti jew forsi xi ġurdien. Ovvjament dawn huma affarijiet u annimali ma nkunux nixtiequ fid-dar tagħna. Iżda l-qattus bekk huwa komdu li joħroġ barra u jidħol meta jrid. Laxqata ħadd. Din il-cat flap insibu żewġ buttuni. Bil-ħadra l-qattus jista' jidħol u joħroġ xi nirid. Bil-ħamra tista' tagħmel night mode biex meta jidħol il-qattus, il-cat flap tillokja u ma jkunx jista' joħroġ. Kif qed taraw juża betri komuni u tinkwetawx idumu ħafna biex jispiċċaw għax kull ma jkun qed jagħmel il-mekkaniżmu huwa li jiftaħ u jagħlaq il-lok. U issan dan il-5 mil automatic feeder tajja pal-klip kif kolla tates. Jaħan iskellem fuq tates tiex, naf kemm huma dimandi ku xejxej inqas xej inqas minn meta jitru għall-ikel. Fil-għodu meta nkun ħan itlaqa x-xogħol ovvjament x'jiġri li nimlewlhom il-bawl ħafna ikel u mbagħad nisilqu. U knowing ta' testijaj li ngħidilkom sal-offsinar ikunu diġà kilu kollox. U din hija issolvilek din il-problema li inti ta' testijak trid tipprova timmonitorja kemm jieklu tul il-ġurnata kollha biex mhux jiklu l-ikel kollu f'daqqa u mbagħad ma jħallu xejn għall-flaxxija. Bażikament kull ma trid tagħmel li ġo din il-feeder għandek 5 sections fejn fiha tista' titfa' ftit ikel ġo kull biċċa u inti tħalli ħaddej matul il-ġurnata tiħ timer, per eżempju ta' 8 sigħat u li kull sija jidur ftit u allura l-qattus jista' jiekol biss dak il-ftit li inti ttieħ għal dik is-sija u għal dawk is-satejn. U hekk inti l-qattus tiegħek qed tiqassam l-ikel matul il-ġurnata kollha. U xi ħaġa li hija tajba li dan il-container huwa dishwasher sejfu allura inti kemm titfgħu fl-aħħar tal-ġurnata fid-dishwasher u taħslu.